L-imħallef Lorraine Schembri Orland se tkun l-imħallef minn Malta fil-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem. Dan sar magħruf wara votazzjoni li saret fil-Kumitat dwar l-elezzjoni tal-imħalfin fil-Kunsill tal-Ewropa. L-imħallef Schembri Orland il-ewwel imħallef mara minn Malta fil-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem. Kienet waħda minn 3 nominati mill-Gvern Malti. It-tnejn l-oħra kienu l-imħallef Abigail Lofaro u d-Deputat Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Lorraine Schembri Orland inħatret imħallef fl-2012 u kienet tippresjedi fil-premawla tal-Qorti Ċivili kemm fis-sede ordinarja kif ukoll fis-sede kostituzzjonali. Din tal-aħħar tisma' kawżi kostituzzjonali il-biċċa kbira minnhom ta' drittijiet tal-bniedem. L-imħallef Schembri Orland igradwat bħala avukat fl-1986 u speċjalizzat fil-liġi Ewropea fl-1996. Bejn l-1991 u l-1993 kienet membru fil-Kumitat ta' tfassil ta' riformi leġislattivi għall-Kostituzzjoni ta' Malta. Il-terminu ta' 9 snin tal-imħallef Schembri Orland fil-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem jibda f'Settembru li ġej.